Għas-6 li ġejjin se jintrama barkun fiż-żona magħrufa bħala tas-Siberja fil-Bajja ta' Marsa Scala bilan li Infrastructure Malta tagħmel testijiet u studji ġeotekniċi. Dawn l-istudji ġeotekniċi se jkonsistu f'teħid ta' kampjuni minn qiegħ il-baħar biex jiġu analizzati u determinati numru ta' affarijiet b'mod preċiż fosthom x'tip ta' materjal hemm fiż-żona. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Steve Ellul, qal li dan hu l-ewwel pass li għandu jwassal biex jiġi identifikat l-aħjar sit li minnu għandu jibda jopera s-servizz tal-linja bil-baħar minn Marsa Scala sal-Belt. Dan ix-xogħol jikkonsisti f'xogħlijiet u studji preliminari sabiex naraw il-kwalità u t-tip tal-qiegħ illi għandna taħt il-baħar propju hawnhekk. Ġewwa Marsa Scala dawn huma studji illi jkunu fil-bidu tagħhom anke biex naraw ukoll l-impatt ambjentali qabel u mbagħad infasslu pjan aħħari, pjan finali għal dik illi hija l-ferry landing site il-ġdida propju hawnhekk ġewwa Marsa Scala. Dan ix-xogħol għandu jieħu ftit ġranet biss u mbagħad minn hemmhekk inkomplu nistudjaw din il-proposta dan il-proġett sabiex eventwalment ikunu nistgħu nippreżentawh lill-pubbliku in ġenerali wkoll. Infrastructure Malta qalet li dan il-pjan u wkoll il-proċess ta' konsultazzjoni se jsir mal-Kunsill Lokali u dawk involuti biex il-proġett jitwettaq bl-aktar mod responsabbli u trasparenti. Infrastructure Malta kienet qalet li dan is-servizz li jgħaqqad lil Marsa Scala mas sistema ta' trasport bil-baħar kif ukoll it-terminal ippjanat għall-post u parti minn proġett USA biex issir riġenerazzjoni tax-xatt ta' Witilajn u jkun offrut mezz ieħor ta' trasport għar-residenti.